Bidu ta' Mejju 2014, il-Prim Ministru Joseph Muscat isejjaħ konferenza tal-aħbarijiet u bħafna pompożità iħabbar li l-Gvern kien se jraħħas il-prezzijiet tal-fuels b'2 ċenteżmi. Bidu ta' Awwissu 2019, silenzju assolut mill-Prim Ministru u mill-Kabinett kollu tiegħu għal żieda ta' 5 ċenteżmi fuq kull litru petrol u diesel. 5 ċenteżmi li issa jfissru li litru petrol sar jiswa €1.41 ċenteżmu. 5 ċenteżmi li jfissru wkoll ftit anqas minn 25 ċenteżmu għal kull gallun ta' fuel. Skiet li tarrax mill-Partit Laburista. Minnaħa tagħha, f'reazzjoni li ħarġet wara nofsinhar, il-General Workers Union qalet li taqbel mal-mod kif il-Gvern qed jinnegozja l-prezzijiet tal-petrol u diesel u talbet lill-Gvern biex jagħti kumpens finanzjarju. Qabel l-2013, il-General Workers Union kienet tingħaqad mal-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni fl-organizzazzjoni ta' dimostrazzjonijiet fit-toroq tal-Belt għax dak iż-żmien il-prezz tal-petrol kien €1.43 kull litru, meta l-prezz internazzjonali taż-żejt kien aktar minn $111 kull barmil. Fost id-dimostrazzjonijiet fl-14 ta' Jannar tal-2011. Eluf ta' persuni ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta biex isemmaw leħinhom kontra d-deċiżjonijiet tal-Gvern tul dawn l-aħħar ġimgħat li jolli l-prezz tal-gass, tad-diesel u tal-petrol. Iżda llum il-prezz internazzjonali taż-żejt u n-nofs ta' dak li kien dakinhar minn $111 dakinhar issa hu $57 kull barmil. Iżda l-Gvern ta' Muscat xorta għażel li jolli l-prezz ta' litru petrol għal €1.41 ċenteżmu. 8 snin ilu mill-Oppożizzjoni Muscat kien qal li se jkun minn tal-ewwel biex jaqsam il-piż mal-poplu. Jekk taf dawna bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, aħna nkunu hemm jien l-ewwel wieħed nerfa' magħkom u nqassam lilkom għax dak huwa xogħli. Imma llum id-diska nbidlet mhux ħażin tant li fl-okkażjoni ta' żieda drastika bħal din sparixxa u ma kellu l-ebda attività pubblika biex jevita l-mistoqsijiet tal-ġurnalisti. 8 snin ilu uħud minn dawk li protestaw kienu jinfexxu f'tajjir u bbujar lejn il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien. Signori, għal-darbar ringrazzjawkom tal-li attendejtu wkoll għal-preżenza ta' Fil-waqt li spjegaw kif b'dak il-prezz tal-petrol ma setgħux ilaħqu mal-ħajja. Ma nafx kif ilaħħaq bil-paga minima irid jgħallem it-tfal l-iskola jlibbishom u jitmaħħom hu. Naħseb in-nies ħarġet għal xi raġuni biex tipprotesta kontra l-ineffiċjenza ekonomika u ovvjament għax ixraqilha ħajja aħjar nimmaġinu. Jiena llum il-ġurnata pensjonant għamla. Qabel fi żmieni meta kienet dan il-mamma kienet tgħidlili, illum il-ġurnata qassigar it-tfal in-neputijiet ma nista' nagħti biex tajthom naqa' tal-Christmas. Kelli noqgħod imċada minn ħafna affarijiet. Il-ħruġ titnaqqas għax ma servikx il-paga ma għal-pensjoni ma tkunx tista' servik. Titqis kollox kull ma tixtri titqisu. Malta kollha tgerger, għallu da ma jindunax. Jew nkellu kontu biżejjed. Naħseb li kulħadd għandu joħroġ għax dawk in-nies li għadu ġewwa u għadhom ma ħarġux qegħdin juru li huma ferħanin bis-sitwazzjoni. Jekk ma nibdewx nagħmlu pass biex dal-gvern noruħ li aħna mdejqin f'din is-sitwazzjoni, ma nistax ngħidlek li laqas nistgħu nagħmlu konna morru niklu darba f'xahar laqas neffordjaw. Iż-żieda fil-petrol u d-diesel waslet f'perjodu sensittiv għall-ekonomija Maltija, perjodu li kif fisser il-Ministru tal-Finanzi nnifsu se jwassal għal slowdown ekonomiku. Apparti dan, iż-żieda fil-fuels hija għafsa oħra fuq il-ħaddiema u l-familji wara ż-żieda fil-prezz tal-ħalib lokali u fil-prezz tal-bolol fost l-oħrajn.